Programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn illum ħanitkellmu fuq pjanta li qed tibda ssir popolari Malta. Ftit ovvjament qed tiżdied il-popolarità u qed nitkellem fuq il-kejl. Il-kejl, iva. Vera, kif qed tgħid inti, qed issir popolari. 20 sen ilu ma konniex smajna bija. Bess ta' min jispjega li hija pjanta sustanzjuża ħafna s-saħħa tal-bniedem. Importanti li wieħed jibda jiekol minnha di. Fimni kienet popolari anke fi żmien ir-Rumani. Aħna ovvjament li tlifnija biżmien. Ma dawk mietu bil-lingwa kollox. Mela, qed nerġgħu nadottaw dak li kien tajjeb fl-antik. Tajjeb. X'kont se ngħid? Issa di faċli biex tkabbara. Hawnhekk għandi xi tellessa taħwil. Dana inxtara minn nursery u meta qed nitkellmu fuq skala żgħira dak l-uniku metod jaqbel li tagħmel tmur in-nursery tixtri kemm għandek bżonn u ħlest. Issa peress li qed nitkellmu fuq tkabbir id-dar, din pjanta li tikber ġmila tola ħafna. Ħafna tola tasal anka kważi sa metru. Jiġifieri jekk wieħed se jagħmilha ġewwa pot, irid jaħsiblu sew. Irid jaħsiblu sew, iva. Ma ta' min ngħidu wkoll li hemm tipi differenti ta' kejl u xekk. Iva, hemm il-curly u l-pixie, jeħe. U hemm kuluri differenti? U koll, l-aktar popolari dawn din, u l-curly għaw Malta. Iva, kontet neli, ġo pot tista tkabbara. Tal-li għawaheda, musta tagħmel ħafna. Ewwelet, jittik ammont tajjeb. Xissajjar u xtikol minna, għaxan kanej tajba taj, għattaħma l-insalata, u tiġi tajba. Għaxi waqt li tikber inti tista tqaċċat il-wera u tħallija tibqa' tikber. Dika hekk tikber billi taqta minna u terġa' talla. Kif kont qed ngħid fil-bidu, tola anke sa metru. Jiġifieri meta mmorru għat-taħwil fil-pots, dak li jkun irid ikun konxju. Anke il-pot mela jrid ikun ta' ċertu daqs. Iva. Tiflaħal mal-temp, tiġi attakkata minn xi insetti u trid tispezzjona kuljum ħanejtek, tara xi ħaġa li mhux suppost eħdem, tara kif telimina. Meta l-aħjar niżraw emma? Iva, mela żrieħ dan għandek minn frar sa Mejju tista' tibqa' tħawel minna. Issa jekk ġib żerriegħa, ma mhux prattiku żerriegħa fuq skala żgħira, allura nitkellmu fuq xitel kif semmejtlek għandek minn frar sa Mejju u tibqa' tieħu fis-sajf ukoll ta'. Issa tajjeb il-ħamriet tkun preparata tajba u mdemla tajjeb u tibqa' għax tittellet tibqa'. U fil-ħarifa tista' tiżraħ ukoll. Iva, tistaħrab. Għandek minn l-aħħar isu ta' wissu, għandek sa Novembru tħawel. U ddum tieħu minna ħafna din. U minn daqs, kemm iddum biex tikber fid-daqs kbir tagħha? Mhix daqshekk maġla, imma wara xahar tara l-iżvilupp sew ta'. Ma ngħidlekx tibda taqta' wara xahar. Imma ma trix dak perjodu twil ħafna biex tibda tieħu xi werqa minnha. Biser ma xarru nofs xarej tkun tista'. Iva, iż-żomma imsoqqija tajjeb, sewwa trid tara l-art mduża u gawdija ħafna. Tajjeb, mela hija pjanta li nissuġġerixxu għax hija wkoll diffiċli biex tikber jew le? Le, mhix delikata u tiflaħ resistenti għal mal-temp ukoll. Mela perfetta d-dar. Iva, perfetta d-dar, vera, waħda mill-affarijiet, mill-pjanti li ta' min jipprovhom. Grazzi lin. Inħeġġu l-kulħadd mela jipprova jkabbar ftit kejl, jista' jagħmel soppa tajba ħafna bil-kejl ukoll u affarijiet oħra. Ċertament grazzi tal-informazzjoni lino u nistidnukom biex komplu magħna darb'oħra biex inkunu nafu kif iżjed inkabru pjanti d-dar, nifhmu iżjed il-problemi kollha li kollhom bil-bdiewa biex jikabru u għal dastan napprezzaw ix-xogħol tal-bidja. Programm ieħor mill-għalqa tad-dar.